Wirja ġdida fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija hija maħsuba li titfa' dawl fuq l-istorja medjevali ta' pajjiżna. Din il-wirja hija l-ewwel minn sensiela li se tkompli titfa' aktar dawl fuq din l-epoka interessanti u li dwarha hawn nuqqas ta' dokumentazzjoni. F'kelmtejn tal-okkażjoni il-Ministru għall-Kultura u Bonnici fisser kif huma ħafna li jistaqsu dwar x'jiġri minn dak li jinstab waqt li jsiru xogħlijiet ta' skavar f'siti arkeoloġiċi u tenna kif bis-saħħa tagħhom qegħdin ninvestu fit-tessut tal-wirt kulturali lokali. Allura d-domanda tqum ma x'jiġri b'dak illi jinstab f'dawn is-siti li jkun qed isir xogħol fuqhom. U għalhekk il-Heritage Malta jitfit mas-Sovrantendenza nidiet sensiela ta' eżibizzjonijiet biex infehmu lill-pubbliku dak li jsir, dak li jinstab u x'nagħmlu bih. Kollaborazzjoni mas Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali u l-Università ta' Malta, din il-wirja tippreżenta ftit mir-riżultati li nkisbu minn żewġ skavi arkeoloġiċi li saru fl-Imdina fl-2008 u f'Ħalsafi fl-2015. Dawn iż-żewġ skavi provdew informazzjoni arkeoloġika prezzjuża dwar iż-żmien ta' bidla storika drammatika illi rat tmiem tal-ħakma Biżantina u l-wasla tal-Arab f'pajjiżna. Bis-saħħa ta' aktar investigazzjonijiet, riċerka u analiżi kien possibbli wkoll li jiġu esebiti għall-ewwel darba tipoloġiji ta' ċeramika tas-sekli 19. Il-wirja se tkun miftuħa għall pubbliku sal-31 ta' Jannar tal-2019 bidħul għall pubbliku huwa bla ħlas.